L-istazzjon ta' TVM u l-aħbarijiet ta' TVM jibqgħu l-iktar segwiti mill-Maltin skont l-ewwel stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir ippubblikat dwar elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Mill-istħarriġ li sar bejn frar u Marzu li għadda jirriżulta li TVM huwa l-iktar stazzjon segwit minn 41% tat-telespettaturi illi jsegwu l-istazzjonijiet lokali. L-istħarriġ li fih ħaddu sem 2100 persuna juri li l-bulettin tal-aħbarijiet ta' 8 l-iktar programm televiżiv segwit mill-programmi kollha fl-istazzjonijiet lokali. Mill-istħarriġ jirriżulta wkoll li l-bulettin tal-aħbarijiet jilħaq udjenza ta' iktar minn 205,000 persuna. Il-maġġoranza assoluta tal-Maltin wieġbu li jaraw it-televiżjoni. Minnhom 6 minn kull 10 isegwu l-istazzjonijiet lokali u barranin. Jirriżulta li persuna minn kull 5 segwi biss l-istazzjonijiet lokali. Mill-istħarriġ joħroġ ukoll li 2 minn kull 3 Maltin għadhom jisimgħu ir-radju. Wara l-bulettin tal-aħbarijiet ta' 8 li tal-programmi segwiti fil-pajjiż huma programmi li jxandru fuq Television Malta, fosthom Moħħokem ta' Gerit u MasterChef Malta. Mill-istħarriġ jirriżulta wkoll li n-nies jaraw l-iktar l-aħbarijiet, id-drama u l-programmi ta' diskussjoni u ġrajiet kurrenti. Mill-istħarriġ ta' l-Awtorità tax-Xandir joħroġ li wara TVM l-iktar stazzjonijiet segwiti huma Net TV, l-istazzjonijiet barranin u One. Wara televiżjoni t-tieni l-iktar sors infittex minn nies għall-aħbarijiet huma l-portals online. Minn dawn jirriżulta illi s-sit ta' Times of Malta huwa l-iktar sors online infittex għall-aħbarijiet. Wara Facebook, ir-radju huwa r-raba l-iktar sors preferut tan-nies għall-aħbarijiet. L-aħbarijiet ta' TVM News huma mfittxija wkoll fuq Radio Malta minħabba li dan l-istazzjon huwa l-iktar wieħed infittex għall-aħbarijiet mill-bqija l-istazzjonijiet lokali tar-radju. Mill-banda l-oħra, l-iktar stazzjonijiet tar-radju segwiti fil-pajjiż huma Calypso 1018, One Radio u Radio Malta.